Wara investigazzjoni li saret mill-Kamra tal-Periti ġie konkluż li l-Perit Mariax Kembri Grima ma kellix ħtija fil-każ marbut ma' twaqqih perikoluż tal-binja fit-triq Bsajla f'Birkirkara, każ li seħħ 7 xhur ilu. L-investigazzjoni tal-Kamra tal-Periti sabet li l-kuntrattur li kien qed jissorvelja t-twaqqih injora d-direttivi tal-Perit u ma żammx mal-metodu ta' twaqqih. L-istess investigazzjoni sabet ukoll li l-uffiċjal ta' dan is-sit, il-Perit David Muscat, naqas milli jinforza r-regolamenti. L-investigazzjoni kienet bdiet wara li filmat wera binja fi Bsajla Street qed titwaqqa bla doċċ u b'mod perikoluż, tant li ċnagen spiċċaw mifruxin għal nofs it-triq. It-twaqqih tal-binja sar minn Excel Investments tal-iżviluppatur Awċi Joseph Portelli. Il-proġett kien immexxi minn Excel Investments b'Mark Ġus bħala l-applikant u Polidano Group kien il-kuntrattur ta' dan l-iżvilupp f'Birkirkara. Intant il-Kamra tal-Periti rrimarkat b'dispjaċir li l-Awtorità tal-Bini u Kostruzzjoni ma kkooperax ma' din l-investigazzjoni li saret mill-Kamra.